Senjuri, mill-ġdid insemmilkom nilqakom għal dan il-bulettin ewlieni tal-aħbarijiet. Se nibdew fil-fatt il-bulettin mix-xena internazzjonali. Kif anke smajna l-kriżi fil-Levant u nofsani tkompli tikxef sniena. Is-sitwazzjoni fit-tramuntana ta' Gaza ġiet deskritta bħala id-disprata minn Nazzjonijiet Magħquda illi żidet tgħid illi waslet kun sinji ta' ikel wara nuqqas ta' ġimagħtejn f'dan ir-reġjun li fih hemm mal-400,000 resident. U fuq front ieħor tal-kriżi fil-Libanu, in-Nazzjonijiet Magħquda ddikjarat li l-forza għaż-żamma tal-paċi se tibqa' f'posta minkejja twissijiet mill-Armata Iżraeljana biex iħallu l-pożizzjonijiet tagħhom minħabba li jistgħu jinqabdu fl-offensiva Iżraeljana kontra l-Hezbollah. L-aħbar waslet wara li l-bieraħ f'attakk meqjus bħala rari minn Iżrael fit-tramuntana tal-Libanu fil-villaġġ ta' Ajtu fejn jgħixu l-insara ħalla 24 ruħ mejta. Fil-Libanu bħalissa jinsab Jean Paul Mifsud li jinsab magħna f'kollegament dirett. Ċertament mhux żminijiet faċli u lanqas mingħajr periklu. Jean Paul, fil-fatt kif tiddeskrivi s-sitwazzjoni li qed tara hemmhekk bħalissa? Massimo, hawnhekk il-sitwazzjoni hija surreali għall-aħħar. Għandek realtà li filli li bombardjat mingħajr l-ebda pre-avviż, ħafna drabi meta morru fuq il-post jew anke nkunu viċin nindunaw li binja li tkun okkupata mill familji, tfal. Huwa ferm diffiċli tifhem u tessessja s-sitwazzjoni għax imbagħad tkun parti oħra mill-Libanu fej il-ħajja għaddejja kompletament normali. Imma in-nies som dejjem qed jistennew li se jiġu attakkati huma wkoll. Jean Paul, mir-ritratti li battinna fil-fatt rajna anke bosta pupi ta' tfal, bosta ġugarelli, bosta kodba tal-iskola. X'tgħidilna f'dan ir-rigward? Fil-fatt dan il-post partikolari li konna fih se nkun qed nidalkom feature dettaljat fuqu, imma kienet familja li wara li ġew ibbombardjati fis-sud tal-Libanu, ovvjament dawn spiċċaw kellhom jiċċaqalqu kilometri, 20 ta' kilometri l-bogħod f'żona kristjana u allura suppost sigura, safe. Jasal persuna f'karozza f'din lanqas kwara missila tolqot din id-dar. Għandna intervista wkoll. Naraw ukoll fil-fatt il-filmat tal-esplużjoni bħalissa Ġan, x'tgħidilna dwaru? Imma sfortunatament hawnhekk Massimo l-esplużjonijiet hija xi ħaġa li mhux missili għaddejjin l-iktar tara drone il-fuq ħafna u mbagħad wara s-silenzju ikollok missila li tolqot. Ġan, anke x'inhu forsi jgħidilna il-sentiment li tħoss madwarek anke l-fatt li dinja il-parti ta' naħa fuq tal-Libanu, parti li sa issa qatt ma ġiet attakkata. Fil-fatt meta ġiet attakkata din il-parti kulħadd kien sorpriż għax anke hawnhekk il-fazzjonijiet għandek il-Hezbollah, għandek il-Musulmani, għandek il-Kristjani, ġeneralment jidher li l-Iżrael kienet ġranet ilu qed tattakka biss postazzjonijiet fejn huma jgħidu li ikun hemm membri tal-Hezbollah, il-konflitt jidher li jinfirex. Il-servizzi hawnhekk mhux qed ilaħqu, ikel mawx l-iskejjel huma kollha magħluqa qed jiġu użati, il-klassijiet qed jiġu użati bħala shelters. Waħda mill-affarijiet li rajna kienet li pereżempju ħafna mill-tfal u mill-adulti hemm problema kbira ta' lajs, ta' qamel.
distribuzzjoni ta' nappies. Anka l-Saudi stess qalet li s-supplies mhumiex qed jaslu. L-airport l-uniku linja tal-ajru li qed tasal hija Middle East Airline. It-titjiriet wafqu minn kull aġenzija oħra, minn kull kumpanija, Airways, kollha kemm huma wafqu jtiru propju lejn Beirut, lejn Liban. Grazzi ħafna li kont magħna tal-sibt il-ħin sabiex tiddeskrivina dak li bħalissa għaddej f'din il-parti tal-Liban u l-attakki illi qed naraw anke jiġu rapportati mill-medja internazzjonali. Grazzi ferm.